Il-qalba tal-lokalità tal-Imqabba bdiet tieħu dehra ġdida dan grazzi għal proġett ta' riġenerazzjoni li fil-ġimgħat li ġejjin se jidħol fit-tielet fażi tiegħu li tinkludi il-bini ta' ġibjun ġdid li se jilqa' fih l-ilma tax-xita. Minbarra dan se jibda xogħol fuq it-tisbieħ tal-pjazza, disin ġdid tat-triq, tneħħija ta' wires minn mal-faċċati tad-djar, sistemi tal-qugħ u tibdil ta' servizzi u roundabout ġdida. Is-Sindku tal-Imqabba Omar Borg qal li dan il-proġett se jindirizza bosta sfidi fil-lokalità. L-ewwel fażi diġà tlestiet, jiġifieri tintilmu quddiem il-gażin tal-ġilju, mbagħad qed ngħaddu għat-tieni fażi u t-tielet fażi li bħalissa għaddejn ix-xogħol warajna hawnhekk fejn qed inqabdu sistemi ta' culverts illi se jkomplu jtaffu l-problema tal-għargħar permezz ta' underground illi nħaffru l-stormwater u jibqa' nieżel għal ġibjun illi se jitħaffer fi żmien li ġejjin ukoll. Is-Sur Borg qal li aktar tard tissokta r-raba' u l-ħames fażi tal-proġett li jikkonsistu fit tqejjid ta' servizzi li jridu jgħaddu minn taħt il-pjazza u tħejjija għal pavimentar. Żied li permezz ta' dan il-proġett ambizzjuż se jissolvew bosta diffikultajiet kbar li ħabtu wiċċhom magħhom ir-residenti. Tibda min-naħa ta' fuq tal-lokal. Ġifieri l-ilma tax-xita li kien jinżel min-naħa ta' fuq jgħaddi kollu minn ġol pjazza u jibqa' niżel għal triq il-komfort ta' Santa Marja propju fil-bypass. Din is-sistema, din ir-riġenerazzjoni ser ikollha kollox underground għalhekk ser insiru dawn il-culverts din insemmu sabiex kollox jgħaddi minn taħt l-art ovvjament il-pjazza nkomplu ngawduha bis-sbuħija tagħha. Il-Ministru għall-Infrastruttura Omar Borg qal li dan il-proġett huwa xhieda tal-impenn tal-Gvern li jtejjeb il-livell tal-għajxien fl-bliet u l-ħula Maltin. ċentru tipiku ta' raħal illi qatt fadallu grazzi għal dik il-pjazza fejn jiltaqgħu fiha n-nies u qed naraw kif insebħuha. Jekkux l-amara tat-toroq, jekkux il-wiċċ u l-infrastruttura illi hemm bżonn, u allura dawk li jinżlu taħt l-infrastruttura ma jidhrux ikomplu wkoll isebħu il-madwar illi ħafna drabi jkun madwar il-Knisja illi ċ-ċentru ta' kull lokal jibda bil-Knisja, il-pjazza imbagħad id-djar illi qed ngħinu biex ikunu konservati wkoll bi skemi bħal ir-restawra darek. Il-proġett mistennijiet lesta sa Mejju illi ġej. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.